Qed jiġi rrapportat li l-Pulizija fl-aħħar sigħat arrestat it-tieni persuna b'rabta ma' qtil fil-Mosta ta' Giuseppe Cutajer magħruf bħala Lion li huwa minn Bormla u li kien jgħix il-Mosta. Da wara li fis-sigħat li għaddew ġie interrogat fit-tul Paul De Gabriele ta' 49 sena mill-Fgura. De Gabriele huwa magħruf sew mal-Pulizija u f'Ottubru li għadda tpoġġietlu bomba taħt il-van tiegħu fil-Fgura. Il-Pulizija qed timxi fuq it-teżi li jekk allegatament kien involut Paul De Gabriele seta' ma kienx preżenti waqt l-eżekuzzjoni ta' Cutajer iżda allegatament seta' qabbad lil min iwettaq dan il-qtil. L-arma li ntużat f'dan il-qtil tal-Mosta kienet rajfil ta' tip Kalashnikov, madankollu sa issa l-arma għadha ma nstabitx. Giuseppe Cutajer ta' 46 sena minn Bormla u li fl-aħħar żminijiet kien jgħix mas-sieħba tiegħu fil-Mosta tlaqat bi 13 tir, 4 joqtuh, wieħed minnhom dak fatali f'rasu. Sa dan it-tant il-Pulizija għaddejja wkoll bl-investigazzjoni tagħha dwar il-qtil ta' Joseph Grek magħruf bħala Jojo li nqatel ftit sigħat qabel bil-katavru tiegħu jinsta f'Baħar iċ-Ċaq. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li żewġ każijiet qed jiġu investigati separatament għalkemm il-fatt li hemm ħafna similaritajiet fiż-żewġ każijiet mhux esklus li dawn jistgħu jkunu marbuta ma' xulxin.